X'inhi r-raġuni li minħabba fija nagħmlu festa lil Marija u lid-dar tagħha? Għax kellha xi villa kbira bis-swimming pool? Għaliex min jaf kemm ħadmet u stinkat u daħlet flowns biex xtrata? Għaliex kellha f'moħħha li tagħmel biċċa business minnha? Għaliex kienet dar xi dar fejn kulħadd kien jinġabar in-nies tat-triq, in-nies tar-raħal biex jagħmlu xi barbecue kbir jew xi festa kbira fija għax kienet ikbar minn tal-oħrajn? Għax kienet l-isbaħ waħda li kien hemm fil-belt ta' Nażaret? Għalli ma raġuni nagħmlu festa lil din id-dar ta' Marija. Għal raġuni waħda biss, tafu li min hi? Għax f'din id-dar Marija semet lill-Alla jkellema u rrispondietu. Għax f'din id-dar Alla kien wieħed minn ta' ġewwa. Għax f'din id-dar dawk li kienu jgħixu fija kienu mdorrijin jitkellmu, jisimgħu u jirrispondu lill-Alla. Kieku ikellu jiġi l-anġlu tal-mulej fid-djar tagħna illum, xi sejb? Isejb diffikultajiet ta' mart, diffikultajiet ta' saħħa, problemi kemm li jmissu mal-moħħ kif ukoll li jmissu mal-ġisem. Kieku jkollu jiġi l-anġlu tal-mulej illum fi żmienna u jidħol fid-djar tagħna, xi sejb? Isejb diffikultajiet ta' relazzjonijiet. Nies ma jitkellmux ma' xulxejn. Ġenituri ma jitkellmux mal-ulied. Ulied ma jridux jafu bil-ġenituri tagħhom. Aħwa li għandhom xi jgħidu ma' xulxejn fuq il-wirt. Kieku jkollu jiġi l-anġlu tal-mulej illum, xi sejb? Ma jsejbx biss negattiv, imma jsejb ukoll nies li qegħdin jitħabtu, jippruvaw, jistinkaw biex jagħmlu mid-dar tagħhom familja. Biex jagħmlu mid-dar tagħhom relazzjonijiet awtentiċi, relazzjonijiet veri, relazzjonijiet maturi. Raġel u mara li jirrispettaw tassew il-xulxejn. Ġenituri li ħsiebhom fl-interess, fil-maturità ta' wliedhom, fl-iżvilupp veru ġenwin tal-ulied. Jekk jiġi l-Ispirtu ta' Alla, jekk jiġi l-Anġlu ta' Alla, illum, fid-dar tiegħi, fid-dar tiegħek, fid-dar tagħna. Fejn sejjer int issa wara li tlestin minn din iċ-ċelebrazzjoni? Xi sejb? X'hemm ġewwa d-dar tiegħek? U ix tixtiequ jkellmek l-Anġlu ta' Alla fid-dar tiegħek? Jekk ma nagħmlux dan l-eżerċizzju dal-għodu, nirriskjaw li nagħmlu festa lil Madonna li m'għandix bżonn, il-Madonna m'għandix bżonn il-festi tagħna. Ara ma mmorrux nimlew rasna jew naħsbu li xi ħadd fis-solar ta' fuq għandu bżonn il-festi u l-kummedji tagħna. Ara taħsbuha dejn għax inkunu qegħdin niżbaljaw. Anzi, nispiċċaw ninqdew bihom biex niġġustifikaw biex ngħidu li hu tajjeb dak li fil-fatt mhux tajjeb. Dak li fil-fatt huwa ħażin anki fil-festi tagħna. Ninqdew bihom biex nagħtu raġuni għalfejn nistgħu nagħmlu dak li fil-fatt Alla ma jridux. Dan huwa ngan kbir. Dan huwa ngan kbir. Dan huwa żball kbir. Dan żgur li ma jagħtix gost la lill-Alla u lanqas lill-Ommu Marija. Għanna bżonn ninkunu irġiel u nisa ta' veru.
Għanna bżonn ninkunu irġiel u nisa maturi li jirraġunaw moħħhom u li dak li hu tajjeb ngħidulu tajjeb u dak li hu ħażin jibqa' dejjem ħażin. Meta jiġi l-anġlu tal-mulej fid-dar tagħna, kif mar fid-dar ta' Marija, x'jixtieq isejb? X'jixtieq isejb? Jixtieq l-ewwel qabel kollox isejb li ġewwa l-familja tagħna bejn l-erba' ħitan tal-familja tagħna ikun hemm il-ferħ. Il-ferħ. Fil-fatt l-ewwel kelma li jgħid lil Marija l-anġlu kienet ifraħ. Aħna traduċejnija bil-kliem islim għalik. Imma traduzzjoni preċiża hija ifraħ. Ifraħ Marija. Meta jidħol Alla fid-dar tagħna jixtieq li jkun hemm il-ferħ. U meta jidħol tassew fid-dar tagħna Alla jġib miegħu il-ferħ. U allura l-ewwel mistoqsija tagħna dalgħodu tkun imma fid-dar tagħna hemm il-ferħ jew m'hemmx il-ferħ. Jekk m'hemmx il-ferħ jista' jkun illi anki jekk minn għalija sissa jien fittixt lil Alla. Anki jekk minn għalija sissa jien kont qrib ta' Alla u Alla kien qrib tiegħi. Jekk m'hemmx il-ferħ ifisser illi Alla jrid jidħol iktar fil-ħajja tiegħek. Jekk m'hemmx il-ferħ ifisser illi jien tiftaħlu iktar qalbek lil Alla. Għax għadek ma tħallx fil-profondità ta' relazzjoni vera, matura miegħu. Alla li hu Alla tal-ferħ. U kif jiġi il-ferħ? Kif iġibu miegħu il-ferħ Alla? Ma jiġix bl-awtomatik, ma jiġix b'xi magic jew b'xi miraklu. Imma jiġi billi nsaħħu u nsaħħu tassew l-erba' ħitan ta' djarna. L-erba' ħitan tal-kmamar tagħna. X'irrid ngħid? Billi nsaħħu l-erba' ħitan tal-kmamar tagħna. L-ewwel qabel kollox. Id-dar tagħna tkun dar illi fija hemm nies li jaħdmu, nies tax-xogħol. Tgħiduli aħna sirna qisna magna, kulħadd għaddej bla doċċ, kulħadd m'għandu ħin għal xejn u għal ħadd. U inti qed tgħidilna id-djar tagħna rridu jkunu djar li fihom hemm nies li jaħdmu. Iwa, nafx qed ngħid. Id-djar tagħna għandna bżonn ta' nies li jaħdmu u li jaħdmu ta' veru. Għalfejn qiegħed ngħidu dan? Kemm ħaddiema f'għawdex tagħna jitħallsu ta' xogħol li ma jagħmlux. Kemm ħaddiema f'għawdex tagħna imorru fuq ix-xogħol għal ftit minuti jew biex ma naġġibiex għal ftit sigħat u jmorru jagħmlu xi ħaġa oħra. Tgħiduli mhux xogħol kif jixtiequ Alla. U erq. Għalfejn dan ikisser u jwaqqa wieħed mill-ħitan tad-djar tagħna. Għalfejn? Għax mingħajr ma nkunu nafu jien ġenitur, jien missier ta' familja, jien om ta' familja li nipprova nqarraq. Li niprofa nieħu nitħallas ta' dak li ma nagħmilx. X'qiegħed nagħmel jien? Qiegħed ngħaddi dan il-valur jew dan id-disvalur, dan il-vizzju lil uliedi. U jien Alla jbierek tranquill u moħħi mistrieħ għax deħlin il-flus. U ma nkunx qiegħed ninduna li qiegħed nawwar, qiegħed narraq il-moħħ ta' dawk iż-żgħar, il-qalb ta' dawk iż-żgħar li għandi qudiemi. Jekk jien ma naħdimx, jekk jien minix bniedem li naħdem u taħdem ifisser. Taħdem ifisser tipparteċipa, tieħu sem, tkompli tgħin lil Alla fil-ħolqien. Taħdem ifisser tagħmel parti minn sistema ta' belt, ta' raħal, ta' pajjiż li wieħed jgħin lill-ieħor. Wieħed joħroġ u għall-ieħor u għandu dritt jitħallas, għandi dritt nitħallas tal-fatt li jien noħroġ i għalejk, tal-fatt li jien qiegħed għas-servizz tiegħek. Imma m'għandix dritt nitħallas ta' meta jien flok li naqdejk nipprova ninqeda bejk. M'għandix dritt nitħallas ta' dak li jien ma naħdimx għalih. M'għandix dritt nitħallas ta' dak li jien ksibt b'erq.
inkunu nwaqqgħu wieħed mill-ħitan f'saħħithom tad-dar ta' Nażaret u tad-dar tagħna. Ma jistax ikun hemm ferħ, ma jistax ikun hemm paċi f'dik id-dar fejn m'hemmx xogħol dinjitus. Wieħed jaħdem u x-xogħol huwa servizz huwa qadi lil ħuti anki jekk inqiegħed wara desk, anki jekk inqiegħed f'kamra waħdi x'imkien li ħadd ma jaf biha, inqiegħed naqdi lil ħuti liċ-ċittadini l-oħra ta' pajjiżi. Jekk jien ma nidħolx f'din il-mentalità, ix-xogħol jispiċċa sempliċement mezz biex nistana, biex nieħu biss ħsieb tiegħi innifsi u niġi naqgħu nqowm jekk il-flus li qed nieħu u mhix tiegħi għandix dritt għalihom, inhix nisraqhom, tgħidu lejx ta' fuqnek jagħmlu. Tgħidu li hekk. L-argument ma jreġix. Jekk jagħmlu hekk ta' fuqna, jagħmlu ħażin. Jagħmlu ħażin u aħna ma nistgħux nagħmlu bħal ta' fuqna għax niġġustifikaw li huma jagħmlu dak li aħna nagħmlu brata inqas jew b'mod iktar pulejt, b'mod iktar żgħir. Imma hemm ħajt ieħor fid-djar tagħna li aħna rridu noqogħdu ħsiebu, li aħna rridu noqogħdu attenti għalih. U għal ħajt tar-relazzjonijiet. Araw x'jiġri meta l-flus u allura ta' parsi x-xogħol isiru l-ewwel valur tal-familja. X'jiġri? Jiġri. Id-dar tagħna ma tibqax biżejjed. Nibdew irridu djar oħra għaliex għax illum il-proprjetà tagħmel il-flus. U djar oħra x'jagħmlu? Jagħmlu iktar flus. U dan x'jiġri, x'jiġiel lill-membri tal-familja fir-relazzjoni tagħhom, x'jiġrilhom? Ir-relazzjoni bil-mod il-mod titerra, bil-mod il-mod titnawwar. L-iktar ħaġa importanti għar-raġel għall-mara isiru l-flus. Ma jibqgħux xulxejn. Għar-raġel ma tibqax il-mara, għall-mara ma jibqax ir-raġel. Imma dak li l-mara kapaċi tgħaddilu, dak li r-raġel kapaċi jaqla. U meta jiġri hekk, ir-relazzjoni bil-mod il-mod tibda tispiċċa. Kemm hawn minna, bl-iskuża tax-xogħol, bl-iskuża biex naħdmu għall-familja. Imma b'intenzjoni konxja jew inkonxja biex naqilgħu iktar flus, biex ikollna iktar flus, u forsi biex inkunu waħedna mingħajr ir-responsabilità tat-tfal. Kemm hawn minna illi l-ewwel ħaġa li nagħmlu kif it-tfal jitfarfru ftejt wara li nkunu fraħna ftit bihom ta' 4 xhur, 5 xhur, 6 xhur, naraw kif nipparkjawhom x'imkien l-hawn u l-hemm. Ejjew nagħmlu riflessjoni profonda, b'mod speċjali l-ġenituri żgħar. Aħna nġibu tfal fid-dinja biex isiru parti mill-familja, mhux biex jagħtuna status ta' ġenituri u nħossni jom ma x'għandi tarbija, inħossni missier għax twirid li tifel jew tifla. U nieqaf hemm, imbagħad ma l-ewwel ċans li jkolli nipparkjah. Jew il-futbol, jew il-pool, jew id-danza, jew law jew lem. Aħna ħafna drabi nibdew ngħidu imma għalfejn niġru dan il-ġiri kollu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għalfejn m'għandna ċans għal xejn. Għaliex? Għax jien aħjar nieħu battikata mmur wassal it-tifel jew it-tifla tiegħi x'imkien u noqgħod bikwieti għal ftit minuti, nipparkjah x'imkien għax tifel jew tiflu huwa responsabilità, tifel jew tifla ħdejk huwa impenn, tifel jew tifla ħdejk jinterpellani, jistaqsini, jagħmilli domandi kontinwi l-ħin kollu u jċedini u jgħajjini u għandkom raġun hija verità, imma s-soluzzjoni mhux li nipparkjah. Is-soluzzjoni mhux li nibagħtu law jew lem, imbagħad jibdew jiżviluppaw id-diversi disturbi ta' tfal tagħna. Għax dak mhux kapaċi joqgħod attent, għax liħor ADHD, għax l-oħra hekk, għax liħor hekk, u rħilna ħanwaħlulhom it-tikketti wara darhom. U nibqgħu xorta waħda neħilsu mir-responsabilità billi nsibu speċjalisti, speech therapist, play psychologist u l-bqija biex aħna neħilsu mir-responsabilità tagħna u ngħidu iwa sibtu lil xi ħadd li jgħinu. Biex ma nsemmux il-privatijiet. Minflok li noqgħod jien bil-qiegħda ħdejh, mhux tant biex ngħinu għall-iskola, imma biex inkun ħdejh, għax irid nieħdejh, għandu bżonn nieħdejh. Insejnija li dija ta' dar ta' relazzjonijiet. U dan mhux biss ġenituri u tfal, imma anki l-ġenituri bejniethom. Ippruvaw ikkalkulaw kemm naraw il-xulxejn, kemm hu l-ħin li fih inkunu ma' xulxejn.
U kemm hu il-ħin li fih inkunu ma' xulxin bi kwietna. Għax jiena nibża illi meta jien niġi mobbi bix-xogħol, mobbi bit-tensjonijiet ta' ġurnata xogħol warajja, u intu koll l-istess meta niltaqgħu flok li noqogħdu bi kwietna u nistrieħu, nibdew nisparkjaw. Nibdew mill-ewwel ikollna fuq xi xnejdu. Għax int kellek tagħmel dik u ma għamiltix, għax dik l-oħra int ma għamiltix sew. It-tieni ħajt illi fuqha tinbena d-dar ta' Nażaret u d-dar tagħna huwa il-ħajt tar-relazzjonijiet. Noqogħdu attenti għax kull darba li npoġġu l-flows fuq net u aħna għaddejjin minn dan l-ingann kollha kemm aħna. Irridu nammettu. Jekk ma nammettejx ma nagħmilx pass il qudiem. Jekk ma nammettejx dak li qed ngħidu minn widna jidħol mill-oħra joħroġ. Jekk ma nammettejx se nibqgħu l-istess u naf li mhux faċli li tbiddel. Naf li mhux faċli li tbiddel anki jekk tinsab ħażejn. Anki jekk ġo qalbek qed tgħid iwa dan jgħod talija. Imma diffiċli biex tbiddel. Trid il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla biex tbiddel. Trid l-aħħar ħajt, ir-raba' ħajt li dalwaqt nitkellmu fuqu. It-tielet ħajt, mela l-ewwel ħajt huwa l-ħajt tax-xogħol u xogħol ta' veru. It-tieni ħajt huwa l-ħajt ta' relazzjonijiet. It-tielet ħajt, li ma huwa t-tielet ħajt? It-tielet ħajt huwa l-ħajt tal-mistrieħ ta' veru. Il-mistrieħ ta' veru. Ma ninsewx illi meta Alla ħalaq id-dinja f'7 ijiem. Is-7 jum Alla strieħ, mhux strieħ għax ħeles mix-xogħol, għax ħeles mill-opra tiegħu, le. Inkunu nisbaljaw jekk ninterpretaw dik il-kelma u Alla strieħ fis-7 jum mod żbaljat inkunu ninterpretawha. Il-mistrieħ jagħmel parti mill-opra kollha tal-ħolqien. Il-mistrieħ jagħmel parti mill-opra tal-ħajja. Il-mistrieħ huwa fundamentali għall-eżistenza. Huwa fundamentali għall-eżistenza ta' kull wieħed u kull waħda minna. Jiena nixtieq nirrifletti ftit magħkom dwar il-mistrieħ. Kemm qegħdin nistrieħu? Kemm qegħdin nistrieħu? Għalfejn maħniex nistrieħu? Għalfejn m'għandniex ħin għal-relazzjonijiet? Għalfejn m'għandniex ħin biex nistrieħu fl-imkien? X'inhi r-raġuni? Għalfejn? Li min huma l-għażliet li lilna qegħdin ifixkluna milli nirrilassaw fl-imkien? Lanqas kultant ħin biex norqdu magħna. U l-irqat huwa bżonn mhux mistrieħ. L-irqat huwa bżonn mhux mistrieħ. Għalfejn? Li min huma r-raġunijiet? U jiena nerġa' ngħid li nerġgħu immorru għal raġuni waħda. Illi nindunaw jew ma nindunawx, ma nistrieħux għax irridu l-flows. Irridu nsiru sinjuri malajr. Irridu malajr inkunu komdi. Ma nistrieħux għalfejn. Għax kważi jekk nieqfu naqgħu fi kriżi. Noqogħdu ftit attenti. Għax jiġrilu l-bniedem li jkun sejjer fi triq żbaljata, x'jiġrilu l-bniedem? Il-bniedem li jkun sejjer fi triq żbaljata joqgħod attent li qatt ma jieqaf jaħseb biex ma jindunax fejn miexi, biex ma jindunax lejn fejn sejjer. Qatt ma jieqaf, għax jekk jieqaf se jiffaċċja lilu nnifsu mad-diffikultà mal-problema li għaddej minnha. U jiena ngħidilkom illi waħda mir-raġunijiet għalfejn ma nistrieħux, ma nafux nistrieħu, biex nistrieħ irid nagħmel xi ħaġa, biex nistrieħ irid nivvinta xi ħaġa, biex nistrieħ irid norganizza xi ħaġa. Għax jekk nieqaf u naħseb jien se ninduna li hemm xi mbiddel. Jien se ninduna li hemm kriżi, nidħol fi kriżi. Però dik il-kriżi hija salutari, dik il-kriżi hija neċessarja, dik il-kriżi għandi bżonna. Inkella il-ħajja tgħaddi u ma nindunax. Ejjew noqogħdu ftit attenti. Għax faċli jiġrilna li nagħmlu ħajjitna naħdmu nistinkaw biex ikollna l-flus. U mmorru bl-idea li xi darba se ngawduhom. Ikollna u iwa nistinka biex imbagħad xi darba ngawdihom. U meta niġi biex ingawdihom ma jkollix saħħa laqas nimxi fuq saqajja. Moħħi ma jkunx għadu jaħdem, jew bid-demenzja, jew bl-Alzheimer, jew b'xi ħaġa oħra. Nispiċċa miġġieled ma' kważi
nofs il-familja tiegħi għax il-flus hekk jagħmlulek. Il-flus ikissruk fir-relazzjonijiet. Il-flus huma meħtieġa importanti, però jibqgħu mezz qatt ma jsiru skop. Jekk isiru skop il-flus, il-ħajja tagħna kollha kemm hi tiġi xxejkjata, tiġi medda. Il-mistrieħ, il-kapaċità li nistrieħu, il-kapaċità illi nkun kuntent bija nnifsi kultant waqt li qiegħed nirrilassa. Naċċetta li l-nifsi kif jien. Huwa ħajt importanti ħafna fil-binja tal-familja. U l-aħħar ħajt, ir-raba wieħed u l-iktar importanti. Naf li meta jgħaddi l-ħin tibdew tejjew anki tisimgħu u jien ukoll nibda ngħidja ngħid. Però nixtieqkom tixbru ftit forzi li baqalkom għall-aħħar ħajt li jinħossu il-ħajt li jżomm it-tlet ħitan ta' qabel. Il-ħajt tal-fidi, il-ħajt tal-fiduċja falla. Hija l-fiduċja falla, hija t-telqa falla. Hija l-kapaċità li nieqfu nisimgħu il-kelma talla kif qegħdin tagħmlu intom dal-għodu. Hija dejn li lilna tpoġġina f'postna. Hija dejn li lilna turina fejn aħna u lejn fejn irridu nimxu. Mhux il-ġen u l-moħtana u l-iskopijiet ekonomiċi tagħna, mhux dak jagħtuna dawl u ħajja, imma l-kelma talla li lilek tgħinek tħossok realizzat, kuntent bħala bniedem. Għaliex? Għax jien u int l-ewwel qabel kollox imsejħin biex ngħixu dak li aħna l-identità tagħna. Inti jiben ta' Alla. Kemm hawn fostna li huma miż-żewġin ħafna. Kemm hawn fostna li għandhom aħwa ħafna, imma mhux kollha. Kemm hawn fostna li għandhom tfal ħafna, imma mhux kollha. Kemm hawn fostna li huma nanniet ħafna, imma mhux kollha. Kemm hawn fostna li huma ulied ħafna u kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna ulied. Ma hu ħadd fostna li mhux iben. U iben l-ewwel qabel kollox mhux tommu ta' missieru. Imma iben l-ewwel qabel kollox ta' dak li riedek. Forsi ġejt bisbal, forsi ħrabtilhom wara żmien, forsi qatt ma stennew kuridowk, imma dak ten fuq lilek riedek. Lilek iridek, lilek iħobbok. Int għalih importanti. Allura għejd li jint, jekk l-oriġni tiegħi huwa Alla, għejd li jint kif ħajti tista' żomm bilanċ. Jien nista' ma nitlifx it-triq, kif jien nista' ma nitfixkielx meta nwarrab lil Alla minn qudiemi, meta nwarrab lil Alla minn ħajti, meta nibda ngħid u iwa il-qudiesa tal-ħadd, meta konna fil-Covid ma ddejniex, mhux xorta nisma' biċċa fuq it-television u qaxxar il-basal u l-patata biex insajjar, mhux xorta waħda. Xi problema hemm? Hemm problema mela le. Hemm problema. Inti altru tara lil min jiekol f'restorant fuq it-television u altru int tkun tiekol fir-restorant u dduq dak l-ikel u tieħu minn dak l-ikel tal-kelma u tal-Ewkaristija. Altru tkun qed tara ġemma miġbura flimkien tara partita futbol mill-bot u naf li ħafna minnkom għandhom esperjenza u altru tmur fi ground int waqt partita futbol u tara tgħix dik l-esperjenza. X'differenza tagħmel? Tant tkun qawwija li meta terġa' tara fuq it-television ma tgħidx ara qed tara aħjar illum le, tgħid kemm nixtieq li kont hemm, kemm nixtieq li qiegħed magħhom nifraħ għax it-tim tiegħi rebaħ. Ejjew nieħdu ħsieb l-Ewkaristija, il-qudiesa tal-ħadd, imma mhux biss u nikkonkludi. Ejjew nieħdu ħsieb is-smieħ tal-kelma talla. Dal-waqt jekk Alla jrid jgħaddi s-sajf u tgħaddi din is-sħana, jew ma tħossuwiex intom ma jinsilem hawn isfel. Dal-waqt tgħaddi din is-sħana u nerġgħu nibdew ninġabru nisimgħu il-kelma talla. Tikkuntentawx ruħkom bil-quddiesa. Tikkuntentawx ruħkom bil-ftejt. Aħna bil-ftejt ngħixu, imma kemm huwa aħjar li tgħix bħala sinjur fil-fidi. Kemm huwa aħjar li jkollok id-dawl tal-kelma talla li tmexxik f'ħajtek. Kemm tifranka lek trabil u inkwiet. Ara taħseb li jint meta tmur laqa. Meta taċċetta sejħa li għamillek l-arċipriet jew is-saċerdoti biex tmur laqa. Ara taħseb li qed tagħmel xi pjaċir lil Alla jew lill-arċipriet jew il-qassisejn. Le, imma qiegħed sempliċement tagħti ċans lil Alla jdawwallek ħajtek. Qiegħed sempliċement int tgħidlu lil mulej hawn jien il-qaddej tiegħek ħajkun minni skont kelmtek. U din il-festa tal-lum ma tibqax darba f'sena.
imma ssejr il-ħajja kollha tiegħek. U id-dar ta' Nażaret ma tkunx biss tal-Madonna, imma d-dar ta' Nażaret tkun tiegħek u tiegħi, għax fl-aħħar mill-aħħar id-dar x'inhi. Id-dar mej xajr stepping stone it-tarġa ta' qabel is-sema. U jekk ma tkunx sew fid-dar, jekk ma tkunx sew fid-dar minħabba problemi ta' relazzjonijiet, minħabba li l-flows ikunu kollox, minħabba il-mod ta' kif tieħu l-mart, għax ma tafx tieħdu l-mart kif għal mekow, kif għal fuq. Jekk ma tkunx sew fid-dar, jiena nibża li ma nkunux inħejju sew biex imbagħad meta niltaqgħu miegħu wkoll li nkunu sew. Il-ħajja tal-ferħ, il-ħajja tal-ġenna għan-nisrani tibda minn hawn. Il-Madonna tal-Loreto, il-Madonna tad-dar tidħol għalina.